96% tal-bdoti tal-Air Malta qablu li jistrajkjaw fis-16 ta' Lulju jekk il-kwistjoni bejn l-Air Malta u l-MIA tibqa' ma tiġix indirizzata. Il-vot li kien wieħed sigriet ittieħed waqt il-laqgħa ġenerali annwali tal-ALPA li hija l-Unjon tal-Bdoti tal-Air Malta. Lejliet il-ġimgħa 15 ta' Lulju l-ALPA se torganizza protesta nazzjonali li titlaq minn Pjazza San Ġorġ u tispiċċa Kastilja bl-Unjon tal-Bdoti qed tistieden lill-poplu u lill-unions kollha jattendu. Aħna ftehemna llum milli jekk fil-15 ta' Lulju ma jkunx għadu ntqal xejn nibqgħu kif aħna ħadd ma jrid jgħid xejn, fil-15 ta' Lulju nagħmlu l-protesta u mill-protesta nibqgħu il-belt u fis-16 ma jaħdmux l-ajruplani, nibqgħu weqfin. Il-President tal-ALPA Dominic Azzopardi qal li l-Air Malta tat biżżejjed flus lill-MIA u li ma jistax ikun il-linja nazzjonali tal-ajru tibqa' tagħti dawn il-flus kollha lill-MIA. Aħna ffukajna fuq l-MIA għax hija l-MIA l-iktar waħda li tieħu flus minn ġol kumpanija. Aħna qegħdin ngħidu lill-Gvern li tkellimna fuq l-MIA, tkellimna fuq il-kuntratti u rridu naraw li sal-15 ta' Lulju ikun hemm xi ħaġa li twaqqaf dawn il-flus ħirġin minn ġol kumpanija. Fil-laqgħa qal li sal-lum qatt mhux ċar kemm l-MIA tieħu ħlas għal kull passiġġier. Fil-waqt li l-MIA jittajt li titlob ħlas ta' 19 euro fuq kull passiġġier, rapporti li rat l-ALPA juru l-MIA qed titlob 21 euro. Il-President tal-ALPA Dominic Azzopardi esprima fiduċja tiegħu li l-Air Malta tista' ssalva u qal li l-bdoti għandhom ikunu rappreżentati fit-timijiet kollha tal-Air Malta tul il-proċess ta' ristrutturar. Matul l-istess laqgħa l-bdoti sfiduċjaw lill-Management tal-Air Malta li serva bejn is-sena 2004 sal-lum.